L-aħħar-Rockestra tal-Presidenza ta' George Abela kien 5 snin ilu meta l-President organizza l-ewwel edizzjoni ta' dan il-kunċert annwali li baqa' minn sena għall-oħra jissaħħaħ. Meta kienet inedi l-5 edizzjoni ta' Rockestra, il-President Abela qal li n-nies dejjem attendew biħġarhom u qed ikun antiċipat li l-kunċert ta' din is-sena se jisbuqhom kollha. Is-sena l-oħra kienu ma' 12,000 persuna li attendew għall-Rockestra. Il-President qal li dan il-kunċert huwa wieħed minn ftit kunċerti fejn l-Orkestra Filarmonika Nazzjonali tagħti s-servizzi tagħha b'xejn ħtiġijiet tal-Malta Community Chest Fund. Din is-sena artisti ġodda se jkollhom l-opportunità jitħalltu mal-aqwa talent artistiku lokali. L-Orkestra 2013 se jinkludi xogħlijiet ta' gruppi popolari fosthom Aerosmith, Queen, Labyrinth, Pink, Floyd, The Police, kif ukoll ta' kantanti internazzjonali bħal Alanis Morissette u Robbie Williams. Rockestra 2013 li għadarbora se tkun taħt it-tmexxija mużikali tal-Majestro Ziknid Mifsud jittala nhar is-Sibt 14 Settembru fl-MFCC ta' Għali.